L-inkjesta Igrant għandha tiġi pubblikata bid-differenza li għandhom jitneħħu ċertu dettalji li jistgħu jippreġudikaw l-investigazzjonijiet kriminali li għadhom għaddejjin, kif ukoll li jistgħu jaffettwaw il-privatezza ta' terzi persuni. Dan iddikjarah id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi l-Professur Kevin Aquilina f'intervista li tal il-Gazzetta Malta Independent fejn qal li minkejja li l-Avukat Ġenerali huwa fid-dmir li jipproteġi l-interessi ta' terzi persuni. L-inkjesta Igrant għandha tiġi pubblikata f'verżjoni editjata. Il-Professur Aquilina qal li minkejja s-sensittività ta' dan il-każ, l-Avukat Ġenerali għamel sew li ppubblika l-iżviluppi prinċipali kif ukoll il-konklużjonijiet tal-Maġistrat Inkwirenti Aaron Buġeja li iswed fuq l-abjad iddikjara li l-kumpanija Igrant laqija tal-Prim Ministru u wisqanqas ta' martu jew qrabatu. Fl-artiklu d-dekan tal-Fakultà tal-Liġi ddeskriva l-każ Igrant bħala inkjesta ta' natura sensittiva ħafna li kellha implikazzjonijiet nazzjonali fuq il-governanza Maltija. Huwa semma kif l-Avukat Ġenerali ta' kopja tal-inkjesta kollha lill-Prim Ministru għal raġuni l-investigazzjoni ntalbet minnu stess u kkonċernat lilu u l-martu. Id-dekan sostna li ċertu dettalji għandhom jitneħħew ħalli bekk jiġi stabbilit minn kien il-moħħ wara din l-istorja u jkunu jistgħu jittieħdu passi kriminali fil-konfront ta' persuni li l-Maġistrat Buġeja ikun talab il-Pulizija sabiex tinvestiga. Madankollu minkejja l-interess nazzjonali li għandha din l-inkjesta, id-dekan semma kif l-Avukat Ġenerali huwa fid-dover li ma jagħmel xejn li jista' jippreġudika l-innoċenza ta' terzi persuni jew ta' passi kriminali li jistgħu jittieħdu. U għalhekk, f'każ li l-Avukat Ġenerali jippubblika l-inkjesta kollha, għandu jneħħi partijiet minnha ħalli bekk ikunu salvagwardjati l-aħjar interessi tal-amministrazzjoni tal-ġustizzja.